Sinjurja għawek wkoll għal dik li għal t tal-programm, t Serri toħodna fil-klassi bronz, għawek bil-numru 1 n-sibu l-Ona Smaj, 2 Iris Baldwin, bil-numru 3 Iglesias Boschow, bil-numru 4 Diwil u Brit, 5 għanna l-Boko Wan, bil 6 l-letit bi 8 kutinjo, jalla l-ewel filira, believin frost, 10 Eris, farruġa mek bil-tini filira, bil 10 Budetz lasse, 11 Orodok, 12 Hurricane, bil-numru 13 Tyra IH, 14 Pure Eye Leto 15, ettek, foto għawek bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija bidu veloċi jemmek għal-Boko One, il-numru segwit mal-naħa ta' barra u emmek dak li juwa il-numru 6 ta' letit bimituma, konfuzjoni mbaħt, f'nofs il-qatta ta' dawn il-parteċipanti, e kif stajtu taraw il-ħafna parteċipanti jissiltu biex jisibu kmini kem jistajkun il-pozizjonijiet ta' hom, kif f'din il-fazi tal letit għadin naraw il finalment la' dubju ta' xej kellu laħjar bidu u għallura u koll ħa il kvant ta' din il-letit Gracias. ek kif għedin taraw propju segwit mal-naħa ta' Warah mill-leti d-bimitu, mal-naħa ta' barra għanna il-pressjoni kmini jemmek ta' dak li juwa Jean-Claude Pach li permetz ta' Pure Islet issa jihu u koll il-kman ta' din it-tġrija mal ja Pure Islet jemmek minn Boko Won issa mal-naħa ta' barra et toqrob u koll xeris farruġa li permetz ta' dak li juwa il-zimel ta' ħabbelieve in frost, debba believe in frost, infatti. xila, li brasman bras ma l-lidera għu prova u koll tiħu il-kmand f'din il-fazi tal-tiġrijek kif issa dawn iż għal-unistaw najdu l-ewel 1000 metru bil-zimel Debba Pure aile jine xila iz-zom il-kmant Believe in Frost jine xila mba titħol waraja għawek f'din il-fazi fejn bekk għammek tinsab it is samottija taħt ta' wara l-lider. Unbaħat u Dilin baldakino għammek li javvanza permetz tal-zimel tijaw għettek foto aktar il-barra minnu għu għarrikajn din id-darba Mr. dilin għu il-baldakino il-li għat javvanza b-saħtu għammek naħat ta' barra ta' dawn il-parteċipanti fadal il madwar 700 metru tech photo li jirnexxilu imur fil-kmant tech photo minn dak li huwa hurricane un baħt pure islet illi tibqa zom mek l-pozizjoni taħħa f'din il-fazi tal-tiġrija fejn din inkomplu naraw mek il-dawn izvima lissa javvanzawa l-axar gurva finali u tech photo għawek li għeti kompli ikabbar il-vantaċ tijaw dilin baldakino istanajdu għek blattak tul-daw l-axar 1000 metru poġġa l-izvima fuq u van madwar tlettu li jietu forsi anke erba minn dak li huwa Hurricane jibda attak jihor emmek fil ta' wara ta' Orodok fit tillet pozizjoni, pero huwa dejjem għawek il-zimel etek foto, etek foto għawek u dilin baldakino rebħa oħra għal dan iż għawek fostna l-ewel wahda ta' din is-sena, pero ovvjament trebħa nisawnejdu nejdu fil fl-istil tijaw għal dan iż-żimel etek foto il-telab saħtu. Mal-naħa ta' barra tal lider għall aħħar 1000 metru minn emmek, zid fil pressjoni għak kif kien fadal madwar 650 metru maru ukoll fuq u d-dim maħarres l-ura għat dil ba' għamil il-pace kif joġob li zimelti għaw u bek ir rebbieħ minn ebda diffikulta.